Fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-poplu Malti wawxi sebaħ l-ewwel jum tal-kampanja elettorali bil-Partit Laburista jwiegħed liċ-ċittadini li se jelimina l-problemi fis-settur ambjentali, problemi li taħt it-tmexxija tiegħu amplifikaw b'mod sostanzjali fl-aħħar 9 snin. Fost id-diversi wedit li saru fl-aħħar 48 siegħa fil-qasam ambjentali li aktar minn nofshom huma wedit mhux imwettqa u riċiklati minn manifesti elettorali ta' snin preċedenti tal-Partit Laburista, qabela itwiegħed spazji miftuħa u ġonna pubbliċi biex il-familji Maltin u Għawċin ikunu jistgħu jgawdu l-ambjent ta' madwarna. Madankollu għall-kuntrarju ta' gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista, il-Partit ta' Abela żgur illi m'għandux kredibilità f'dan il-qasam. Dan kif diversi ġonna madwar Malta u Għawdex jinsabu f'qagħda prekarja u żdingar assolut. Fl-ewwel jiem tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista immexxi minn Dr. Abela wiegħed illi ser ikun qed jagħti attenzjoni massima lill-ambjent. Madankollu din il-weda smajnija kemm il-darba min-naħa tal-Partit Laburista. Illum Net News jinsab ġewwa ġnien f'Bormla fejn ser naraw il-kredibilità f'dan il-qasam tal-Partit Laburista mmexxi minn Dr. Abela. Fiġnien li ġie inawgurat minn Gvern Nazzjonalista bilani li l-familji fin-naħa tal-Kottonera verament igawdu minn ambjent san, sibna quddiem għajnejna xeni xejn sbieħ. Bilma qiegħed u ħadit mormi fih tkissir u wires ta' dawl mikxufin. Dan huwa spazju miftuħ illi ta' Gvern Nazzjonalista lin-nofsinhar ta' Malta fil-passat. Madankollu f'9 snin taħt tmexxija tal-Partit Laburista llum fidejn Dr. Robert Abela is-sitwazzjoni hija waħda prekarja immens. Din hija l-kredibilità rigward is-settur tal-ambjent tal-Partit Laburista. Robert Abela qed iwiegħed illi hu jixtieq illi wliedna jgawdu mill-ispazji miftuħa iżda l-fatti qed juru mod ieħor u fiġnien Kottoner f'Bormla is-sitwazzjoni li wieħed isib hija waħda orribbli illi tħallik mingħajr kliem. Dr. Abela qiegħed iwiegħed lill-familji Maltin u Għawċin lill-ġenituri u lil uliedhom spazji miftuħa u ambjent sabiħ. Madankollu Dr. Abela u l-Partit Laburista qed joffri dan preżentament. L-art maqluha konkos mikxuf, ħaxix ħażin u ħurrieq, b'messaġġ ċar li jikkonferma l-inkompetenza ta' dan il-gvern.